tħarisx lejn ħtijitna, inżel ħdejna, roddilna ħelsin. Ejja fina biex ruħna blaħtija tgħix il-ħajja li nsejna bla fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Issa li tħallna l-Knisja ejjew nidħlu fil-font fl-intimità tal-qalb tagħna. Niġbru moħħna u llum nifirħu. Jekk taraw it-tielet xema li inxtelet qabel l-aħħar waħda l-bies li qed jilbes is-saċerdot huwa ta' dan il-ħadd, it-tielet ħadd Gawdete. Ħanisimgħu għal 5 darbiet. Ifirħu. X'inhu l-ferħ tagħna? X'inhi l-paċi tagħna? X'inhu dak li għamilna kuntenti? Nagħtu bidu għal qudiesa billi nitolbu maħfra mid-dnubiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox li l-komħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-klim bl-emil billa ħallej dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, mulej Kristu ħnina, mulej ħnina. Nitolbu u Alla inti taf bliema fedeltà l-poplu tiegħek qed jistenna l-festa tal-miliet. Għatina nitolbuk li jseħħilna njaslu għallena bla qies li nġarbu fit-twelid ta' Sidna u b'qalb ferħana niċċelebrawh b'solennità qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajija. L-Ispirtu ta' Sidi l-mulej fuqi, għax il-mulej konsagrani biex nwassal il-bxara tajba lil-fqajrin, bat nindewi il-qalb miksura biex inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin u l-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs biex inniedi is-sena tal-grazzja tal-mulej. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi, għaxu li bbisni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għattini. Bħala rus imżejjem b'kuruna, bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha, bħalma l-art tnibbet, bħalma ġnien inibbet il-miżruħ fih, hekk il-mulej inibbet il-ġustizzja u l-foħrija quddiem kollha kemm huma l-ġnus. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr li l-Alla. Salm responsorjali. Taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-salvatur tiegħi għaxu xeħet għajneħ fuq iċ-ċokon tal-qaddija tiegħu. Iva minn nisa l-qoddim kull nisel isejjaħ li ħinja. Taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddis u l-isem tiegħu. Iħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Mela b'kull ġid lil minnu bil-ġuħ u l-onja bagħthom il-barra b'xejn. Ħaħsieb Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fi ħnina tiegħu. Taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostol Tessalonkin. Ħuti,
ifirħu dejjem, itolbu bla qiegħda, iżoħħar lil Alla f'kollox. Dan hu li jrid Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu. Ixxekklux l-Ispirtu, tmaqdrux il-profezija, ippruvaw kollox, it-tajjeb żommuh, u fuq kollox warbu kull xorta ta' ħażen. U Alla taslim iqazzilkom f'kollox u jżommkom sħaħ bla mittiefsa fl-Ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem sa ma jiġi Sidna Ġesu Kristu. Fidil u Alla li sejħilkom u huwa jagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Qumu bil-wieqfa. L-Ispirtu ta' Sidi l-Mulej fuqi biex inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla, jismu Ġwanni. Dan ġie bħala xhud biex jixeta d-dawl, biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl, imma ġie biex jixeta d-dawl. Ix-xhieda ta' Ġwanni kienet din. Meta l-lut ta' Ġerusalemm batu għandu xi qassisin u leviti biex jistaqsuh, int, min int? U stqarr bla ma ċaħat, jien minix il-Messija. Huma reġgħu staqsewh, mela int, min int? Elija minix qalilhom, int il-profeta? Le, weġibhom. Imbagħad qalulu, mela int, min int? Biex nagħtu tweġiba lil dawk li batuna. Min tgħid li int? U hu wieġeb kif qal il-profeta Iżajja, jien leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, wittu it-triq tal-mulej. Issa dawk il-messaġġiera kienu min-naħa tal-Fariżej. Huma staqsewh, mela kif qed tagħmmed la m'intix la l-Messija, la Elija u laqqas profeta. Jien nagħmmed bl-ilma weġibhom. Imma f'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx u li ġej warajja. Jien anqas ma jistħoq li nħoll il-qafla tal-qorq tiegħu. Dan ġara f'Betanja, in-naħa l-oħra ta' Ġerusalemm, fejn Ġwanni kien jagħmmed. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Hekk sentenza li tibqa' f'qalbna u li forsi ma tantx tolqotna lilna illi niġu l-quddies nhar ta' ħadd jew nhar ta' xogħol jew li ħaniċċelebraw il-miliet anke bil-quddiesa ta' nofs il-lejl. Hija dik il-kelma li tixxukjak. F'nofskom hemm xi ħadd li intom ma tafuhx, ma tarfuhx. Isa xi ħaġa li lilna trid teżiżna minn ġew quddiem domanda importanti fil-ħajja tagħna. X'jagħtini l-ferħ? X'jagħti sens? Kif għedtilkom illum 5 darbiet fil-qari ifirħu, nerġa' ngħidilkom, ifirħu, it-tajjeb żommuh, il-ħażin armuh, warbuh, ifirħu. U jgħidilna f'dat tielet ħadd tal-Avvent, ħafna qrib il-miliet
qrib verament li l-qalb tagħna issib sens fil-ħajja. Hemm barra x'ġara, in-nies qalbet kollox. U ngħiduli kif sejrin għall-miliet u x'miliet hu dan. U biex għadna nifirħu, għax għedtilkom li qalbet kollox. In-nies tfittex il-pjaċir imma ma żżommx il-ferħ. Il-pjaċir huwa mument bħal xi ħadd li ddobba rigal żgħir, ra partita ħa pjaċir mar kunċert, tal-ħafna affarijiet li nagħmlu, ma tinduna li jkun mument. Mentri ġo qalbna, il-qalb li maħluq għal paċi ta' Alla, anzi bilanċ għal Alla, hemm xi ħaġa li żommok fil-ferħ. Anke meta tkun għaddej kontra l-kurrent. Fenna fien. Mill-esperjenza tiegħi ġieli mort u ltqajt ma' xi ħadd naf għandu marda terminali u ngħidda kif għandu l-paċi f'qalbu jaf li se jmut. U l-priedka jagħmilha lili. Ġieli ltqajt ma' nies sejrin għall-miliet jew okkażjoni ta' tieġ fil-familja jew anniversarju jew ħaġa jew oħra u jgħidulek għalkemm imsallab, għalkemm salbitni, għalkemm sallabni, ma tliftx il-paċi ta' qalbi. Għax Ġesu kien diġà qaluli dan. Hawnhekk hija d-differenza bejn mument u dak li jibqa'. Aħna nafu li l-ferħ tagħna mhux ġej mill-affarijiet, ċirkustanzi, nies, ħwejjeġ tad-dinja jew dak li għandi, jew m'għandix, jew fejn qiegħed jew fejn minix, imma daqskemm jien inħoss li Alla huwa miegħi. Alla huwa miegħi. Dejjem, waqt in-niket dejjem, qabel il-mewt, wara l-mewt, miegħi. Anki meta nkun fid-dnub, jiġri warajja biex jien nikkonverti, miegħi. Min semata dil-kelma? U markata dik li aħna infaħruha f'dan is-santwarju. Dik li hija Ġesu, dik li medditu fuq ftit tiben u fis-sqietu poġġietu f'maxtura. Marija ta' Nażaret. Tafu x'edna llum? Edna dak il-kliem li qalet hi. U daqskemm jixraq fil-ħajja tagħna, jixraq f'da s-santwarju għażiż, meta l-Madonna tgħid ruħi tfaħħar. Ruħi tfaħħar, mhux lili nnifsi. Il-kobor tal-mulej. Infaħħar lilu għax huwa miegħi. Hekk qalilha l-Anġlu Gabriel, tibżax Marija. Int sibt grazzja quddiem Alla. Il-mulej huwa miegħek. U din importanti. X'insammorru id-dar u forsi xi wħud miż-żgħażagħ mill-membri tal-familja mhumiex ħajgħaddu l-miliet ħlief, belf ħaġa li tirriklama d-dinja, imma tinsa lil Ġesu li jrid jitwieled f'qalbek. Ejdulhom. Tad-dinja duħħan, mument kollox jgħaddi. Imma ta' Alla jibqa'. U allura l-paċi ta' Alla mhux ħadd titħaq bina għax Alla la jqarraq waqas jitqarraq. U għalhekk illum Ġwann il-Battista qed jgħidilna f'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx. Tafux ma nafux. Kemm iħobbna Alla. Kieku nafu kemm iħobbna Alla, naqtgħu qalbna mid-dinja, naqtgħu qalbna minna nfusna. Hekk hemm nies qed jaqtgħu qalbhom. Hekk jistgħu jirrikorru għal elf ħaġa, Alla ħares qatt, qumu minn hemm. Aqbdu ħajjitkom bidejkom. Ħossu l-qawwa tal-Ispirtu ta' dan Alla li Musa jabbandunak qatt, anke meta int u di kbira tabbandunah. U Ġwann il-Battista qed jgħidilna hemm wieħed f'nofskom li intom ma tafuhx. Kemm drabi smajt priedka, daħal minn waħda ħareġ minn oħra. Kemm drabi mort knisja wet imma jintlabt. Kemm drabi tqarbint u ma ndunajx li ġo fihem Ġesu. F'nofskom, fit-tqarbin, hemm wieħed, hemm xi ħadd li intom ma tarfuhx. Madonna ta' Pinu, int li qed liva tiegħek,
Int li smajt il-min jgħidlek il-mulej miegħek. Inti smajtu il-qajtu aċċettajtu bil-fidi, ġarrejtu f'ġufek, poġġejtu fuq il-faqar tat-tiben ġewwa Betlem u bqajt temmen, bħalma bqajt temmen meta rajtu minn xhur fuq salib. Jobsqulu jiddieħu bih u jħalluh waħdu. U int il-mulej miegħek u li inna tgħidilna f'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx. Il-mulej huwa magħkom. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar salbuħ għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza, tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja, jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li jumu weġġa flimkien mal-missier u tkellem b'fomm il-profeti, knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Nistaqarma mudja waħda l-maħfra ta' dnubiet. Nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Bħalek ma nsibux, jekk ma narfukx, kif nistgħu nħobbuk? Bħalek ma nsibux, int li tħobb u taħfer u saħansitra issa tisma' t-talba tagħna. Illum għandu l-birthday. U allura nitolbu għal Papa Franġisku biex il-mulej jisettqu bis-saħħa il-qawwa li għandu bżonn. Nitolbu. Illum hemm il-gwerra u Betlem fejn suppost l-iktar li jiġi ċċelebrat il-miliet glorja l-Alla u paċi fl-art. Laqqas siġra tal-miliet m'hemm għax hemm min jinstab fil-gwerra u bħal m'hemm il-Palestina hawn 40 pajjiż fid-dinja. 40 li jinsabu fi gwerra. Mhux li kien jisktu l-armi, it-tixrid tad-demm u tinkiseb il-paċi, nitolbu ismana. Il-familja illum, il-membri, anke l-miliet, xi wħud jifirħu hemm oħrajn li jitniktu. Iġib f'qalbhom dan iż-żmien in-nuqqas ta' xi ħadd għażiż. It-tiġrib, is-salib, meta ssib min isalbek jew ħabtek. U allura dawn ikunu mumenti li fihom ħafna nies ibatu. Ejjew minkejja dan kollu nitolbu l-mulej itina l-paċi tal-qalb biex jiġri x'jiġri madwarna qatt ma jibdel dak li suppost hemm fina. Nitolbu ismana. Il-mejtin tagħna tihom il-miliet tas-sema, it-twelid, għax hekk tfisser miliet tajjeb it-twelid għas-sema. Dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom għatihom il-premju tal-ġenna. Nitolbu ismana. Hemm diversi nies li qalulna tappini u itlob għalija. L-ewwel nett nitolbu għall predikaturi li qed jagħmlu n-noveni biex il-bambini kompli jħeġġiġhom. Nirringrazzjawh ta' tant nies li jiġu jisimgħu l-kelma tagħna. Tolbu għal dak is-saċerdot li huwa marit, għal dik l-om li tixtieq tarbija. Nitolbu għal dik il-familja li qed jirringrazzjaw lill-Alla għat-tarbija li tagħhom. Nitolbu għal dik il-persuna li għada se jkollha riżultat fuq saħħitha. U qed nitlob għalikom, anke jekk qed issegwuna mill-faċilità korrettiva ta' Kordin, anke jekk qed issegwina intu għaddej bil-karozza, anke jekk inti f'qiegħ ta' sodda jew marbut mas-siġġu tal-wheelchair. Jien ma' dawn in-nies lil Madonna ta' Pinu
qed nitlob għalik. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Fostna mulej biex tifdina midnu. It-tolbu ħuti biex il-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej ma nonqsu qatt nofrulek da sagrifiċċju bih jiġġedded il-misteru qaddis li jintwaqqaft b'qawwa kbira sseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, żuħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira li aħna nroddulek ħajr missier qaddis, aħna nfaħruk, imberkuk u nigglorifikawk għal misteru tal-Verġni imqazza Marija. Lilu, lil Ġesu, għalkemm bħala Alla ma nistgħux naraw rajnieh fostna bħala bniedem fil-misteru qaddis tal-inkarnazzjoni. Lilu ħablu l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om Verġni stennietu bl-akbar għożża. Ġwanni ħabru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għal misteru ta' twelid tiegħu. Ħalli isibna nisru u nitolbu u nitennew fir-radd il-ħajr u t-tifħir tiegħu għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek. Qaddis. Qaddis tassew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata u minn rajħi bagħti ħal-ħobs. Radd il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi. Reġa' radd il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabbru.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr, għax ħoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-mejtin tal-familja Randic li jogħġbok issejħilhom għal għandik minn did-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa l-ħajja. U issa nitolbuk tiftakar fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek u Alla missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnija tiegħek paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li trid fint li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla Ġesu għamel li bint qalbina bil-ġisem id-dentijek. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin, dawk li huma mistiedna għal dilikla tal-ħaruf, mulej.
Israel. Ejjew fi skitt ta' qalbna, hekk inħallu dak il-kelmiet tal-Madonna bħalissa, ruħi tfaħħar, hekk ngħidwa bil-qalb, tfaħħar il-kobor tal-mulej. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Iva missa. Is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddis u l-isem tiegħu. U wera l-qawwa ta' driegħu xaret il-dawk imkabra f'qalbhom. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-lonja batom il-barra b'xejn. Bħalma wiegħed il-missirietna b'risq Abram u nislu għal dejjem. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Nitolbu mulej il-ħnina tiegħek b'din l-għajnuna qaddisa li ħadna neħilsu minn tijietna u nitħejjew tajjeb għall festa li ġejja bi Kristu Sidna. Ftit avviż importanti, l-ewwel nett naraw li l-kol kemm aħna fil-parroċċi tagħna ma wkoll f'dan is-santwarju nersqu għas-sagrament tal-qrar. Din hija sena li qed niddedikawha f'Għawdex biex napprezzaw iktar il-maħfra li Ġesu qiegħed jagħtina. Kull jum hawnhekk ikun hawn il-qrar mis-7 ta' filgħodu sa nofsinhar u mis-sija u nofs ta' wara nofsinhar sas-7. Basta tiġi, tipprepara ruħek u tirċievi is-sagrament tal-qrar. Il-ħin huwa kemm jista' jkun komdu għal kulħadd. Poġġi l-offerti tal-ikel ħdejn is-siġra tal-miliet jew għejnu lis-santwarju li se joffri 100 ikla lill-familji u persuni fil-bżonn. Attenti għall programm tal-miliet ħanaqrawulkom. Il-ħadd 24 bħalhom 8 ijiem. Qudies fis-6:15, 8:30, 10, 11:15, imbagħad fil-5 tkun il-qudiesa tal-Fġieli, fil-5 dik li tinbidel ta' wara nofsi, anzi, tal-5 tkun il-qudiesa tal-Fġieli bħas-soltu nhar ta' Ħadd. Fil-11:30 qudiesa ta' twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Jalla kulħadd hekk dak il-mument jinduna li postna fil-knejjes tagħna biex ngħidu grazzi lill-Alla. L-qudies nhar il-miliet 7, 8:30, 10, 11:15, 5 ta' wara nofsinhar. Bid-differenza li s-santwarju jagħlaq bejn il-4 u l-4 ta' wara nofsinhar. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ħadd ittajjeb il-kulħadd.